L-Awtoritajiet Ġermaniżi tal-Istat ta' North Rhine-Westphalia qegħdin jagħmlu l-każ tagħhom quddiem l-Awtoritajiet Maltin biex jieħdu lura t-tifla Ġermaniża li nstabet tgħix f'Għawdex. Hi kienet instabet ma' tfal oħra u ġenituri li fil-Ġermanja kienu rrappurtati nieqsa. It-tlieta wara nofsinhar uffiċjal tal-Young Persons Welfare Office żaret lit-tifla fl-Aġenzija Appoġġ. Huwa mifhum li l-uffiċjal ippreżentat id-dokumentazzjoni meħtieġa sabiex il-qrati Maltin jippermettu li t-tifla titnaq minn Malta. Dan hekk kif l-uffiċjali minn dan l-istat qegħdin jimxu b'mod differenti minn dawk tal-istat ta' Bavarja li qabdu żewġ subien li kellhom care order bħal din it-tifla u ħaduhom mingħajr ebda awtorizzazzjoni, xi ħaġa li dwarha l-awtoritajiet Maltin talbu investigazzjoni. Persuni viċin il-każ spjegaw magħna kif din l-uffiċjal qalet li kienet ixxukkjata bil-mod kif aġġixxew il-kollegi tagħha mill-istat ta' Bavarja, għalkemm meta mitluba tikkummenta dwar il-każ minn One News għażlet li ma tagħmilx dan. Can I ask you a few questions, please? Dan il-każ imur lura tal-ġimgħat meta l-Pulizija bdiet tinvestiga każ fejn tfal li kienu rrappurtati nieqsa fil-Ġermanja nstabu Għawdex mommijietom. Dan wassel biex inħarġet care order fil-konfront ta' tliet tfal. Waħda minnhom għadha Malta u l-Awtoritajiet Ġermaniżi qegħdin jagħmlu kull sforz biex jieħduha lura pajjiżha, din id-darba skont trattati internazzjonali.